L-iskart perikolus li ser joħroġ mill-Power Station ta' Dellimara ser jgħaddi minn Marsa Xlok, Ħalaxa, Iż-Żejtun, Bir-Żebbuġa, Ħaltarxien u Gudja. Dawn ir-rotot faslu mingħajr konsultazzjoni ma' 6 kunsilli lokali li ser ikunu affettwati minn din id-deċiżjoni. Dwar dan, is-Segretarju Parlamentari għall-Kunsilli Lokali Chris Said qalli ma jaf xejn għax mhux il-qasam tiegħu. Ma naf xejn fuqha, fimti mhux il-qasam tiegħi, kun qed nwieġeb. Ġifieri xejn, għax jiena brabta mal-Kunsilli Lokali ovvjament. Nista' nġib l-informazzjoni minn postijiet oħra, m'għandix idea. Mit-toroq ta' dawn il-lokalitajiet ta' kuljum ser jgħaddu 4 containers ta' 20 piet kull wieħed, 2 minnhom ser ikollhom skart perikolus. Kunsilliera u sindki minn dawn il-lokalitajiet esprimew it-tħassib tagħhom għall-impatt li ser ikollu dan l-iskart perikolus fuq is-saħħa tar-residenti. Li naf biss li qrajt fil-gazzetti, għax mhux il-qasam tiegħi, fimti ġifieri ma nistax. Jiena sibtu li ħabba tal-Kunsill Lokali. Konsultazzjoni mal-kunsilli lokali mhux miegħi, fimti. Sibtek ħabba li inti responsabbli. Ma tagħmilhom li bil-miktub inġib l-informazzjoni u tkun nistanti Grazzi. Rapport tal-Ene Malta jgħid li l-ġar tal-iskart jaf ikun perikolus jekk jinqala inċident. Fi-stqarrija, il-kellim ewlieni laburista Stefan Bontempo qalli l-liġi tobblika b'mod ċar lill awtoritajiet governattivi biex jinformaw u fejn applikabbli jikkonsultaw dwar deċiżjonijiet li jolqtu b'mod dirett u indirett lil kunsill u r-residenti. Iżda l-Ministeru tal-Finanzi qal li r-rotta proposta li lanqas Chris Said ma kien infurmat dwarha kienet inħarġet b'mod pubbliku mill-Ene Malta għal konsultazzjoni.